tal-proġett għadha minn skrutinju li l-ebda proġett ieħor f'Malta qatt għadha minnu. Skrutinju Ewropew, skrutinju credit rating, skrutinju ta' banek, skrutinju tal-Gvern Malti, skrutinju tal-awditur, mhux biss permezz ta' audit imma investigazzjoni għax he did a full investigation in accordance mal-act tal-investigations li jeżisti. U il-konklużjoni kienet waħda ċara li il-proċessi on the whole kienu proċessi tajbin. U l-outcomes more importantly kienu ferm tajbin għal-pajjiż. The outcomes have transformed the country for the better. Il-fatt li llum il-ġurnata it-tariffi tagħna huma 60% orħos mill-medja fil-Eurozone tagħmel differenza kbira. Li number one, il-periodu li kompara l-awditur l-interconnector prices ma' il-gas prices kien periodu fejn għal 6 xhur minnhom il-power station ġdida kienet topera bħala open cycle, xiġifieri, tfisser li as part of the contract l-ewwel kienna nimplementawha bħala open cycle u mbagħad immorru għal combined cycle. Meta l-istim ma jintilifx jintuża l-ġenerazzjoni tal-elettriku. Dan ifisser ovvjament li ma kienx effiċjenti daqs kemm illum. It's normal part of commissioning. L-awditur neħħa wkoll ħrafa importanti. Il-Partit Nazzjonalista u xi wħud mill-critics tal-proġett dejjem qalu li there is no need for the power station. L-awditur għamilha ċara li l-power station għandna bżonna. Għaliex joffri prezz inqas għal ġenerazzjoni tal-elettriku, għaliex kellna bżonn infrastruttura ġdida, għaliex kellna bżonn reliability u għaliex ukoll kellha vantaġġi ambjentali.